Ir-Renju Unit għandu jaċċetta r-riżultat tar-referendum. Kliem David Cameron innifsu fil-Parlament Ingliż fejn tenna li r-Renju Unit għandu bżonn Prim Ministru ġdid. Żied jgħid li jeħtieġ pjan ekonomiku b'saħħtu li jieħu ħsieb ir-reġjuni kollha tar-Renju Unit. Diskors li sab kontroversja fosthom il-grupp tal-SNP mill-Iskozja li sostnew li ntwera biċ-ċar li l-Iskoċċiżi jridu jibqgħu fl-Ewropa. B'Cameron isostni li ma jridx jagħti daru lill-Ewropa u li l-ftehim li jrid jintlaħaq għandu jkun l-aħjar wieħed tar-Renju Unit kollu inkluż l-Iskozja. Intant mal-ġurnata is-swieq fir-Renju Unit baqgħu instabbli bl-isterlina fl-iktar livell baxx meta mqabbel mad-dollaru fl-aħħar 31 sena. Fost l-iktar li ntlaqtu ħażin kienu l-banek, il-linji tal-ajru u l-proprjetà, b'xi jisma' kellu temporanjament jieqaf in-negozju fuqhom wara li tilfu l-valur b'mod drastiku. Min-naħa tiegħu il-Kanċillier George Osborne qal li r-Renju Unit se jħares lejn il-futur minn pożizzjoni soda u li għalissa mhux se jkun hemm budget ta' emerġenza. Sal dan it-tant il-Partit Laburista Ingliż għadu fi stat ta' inċertezza, kif f'dawn il-jiem kien hemm 20 riżenja u tkeċċija waħda, filwaqt li żewġ membri oħra qed jgħidu li mhux se jattendu x-Shadow Cabinet taħt Jeremy Corbyn. Ir-riżultat ta' referendum wassal biex fl-aħħar jiem kien hemm petizzjoni biex ir-referendum jerġa' jsir. Fiha nġabru ma' 3,700,000 firma, però kelliema għal David Cameron qalet li din il-mossa mhijiex qed tiġi kkunsidrata. Mistoqsija li qed tkun fuq fond bosta issa hija ir-Renju Unit hux se jirnexxielu jikseb ftehim għal aċċess fis-suq waħdieni fl-istess waqt li jagħlaq l-aċċess għal moviment ħieles, xi ħaġa li għalkemm possibbli mistennija tkun miċħuda minn diversi pajjiżi Ewropej. Min-naħa Ewropea fi Brussell it-tnejn iltaqa' l-Kulleġġ tal-Kummissarji Ewropej biex jevalwa s-sitwazzjoni u jipprepara għall-Kunsill Ewropew li se jseħħ nhar it-tlieta u l-erbgħa. U qabel jaqbad triqtu għall-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-membri tal-Musec biex magħhom jiddiskuti s-sitwazzjoni Brexit.